Meta żgħira ħafna tiġu konxi tad-dera l-apparenza u fuq kollox is-saħħa tagħhom. Xhieda ta' dan huwa l-ammont kbir ta' tfal u anke kbar li rikorrew għal programm Summer on the Move. Programm offrut minn Sport Malta li għandu lan li jmassimizza l-abiltajiet kif ukoll jibni l-kwalitajiet neċessarji fi sports differenti. B'kollox 5600 applikant daħlu għal dan il-programm li fost oħrajn jinkludi l-awm, ammont rekord kif spjega l-kap tal-programm Robert Portelli. Naħseb l-iktar ħaġa li tagħmel differenza hija l-kwalità. Aħna dis-sena ħdimna ħafna fuq il-kwalità fejn jidħol coaches, provdejna taħriġ kontinwu kemm matul is-sena u anke għadna għaddejjin bħalissa. Offrejna wkoll il-programm fiktar faċilitajiet sportivi u anke faċilitajiet li huma tal-klabs u barra minn hekk ftaħna anke l-etajiet dis-sena bdejna offru għall-programm tas-sajf, programm għal tfal li għandhom sena fejn jidħollha. Tkellimna ma' tifel ta' 7 snin kif ukoll ma' mara avvanzata fl-età, it-tnejn huma bi ħsibiet differenti. Di kemm għandek żmien? 7. U l-ewwel darba tiġi hawnhekk jew ilek tiġi? Sena l-oħra. U x'jogħġbok li ktaraw meta tiġi l-pool? No, nitgħallem. U titgħallem x'titgħallem hekk? X'tgħallem ġdid is-sena eżempju? Nitgħallem nagħmel backstrokes, nagħmel starfish, il-butterfly, ħafna affarijiet. U meta kont żgħira kont sportiva u ma bqajtx. U xtaqt nerġa' hekk ukoll l-isport ġo bħajti. Kif qed tħossok hekk li qed terġa' tinvolvi ruħek? Tajba ħafna bomba. B'kollox hemm 57 disċiplina sportiva offruti li jinvolvu sfin, l-awm, il-ġimnastika, basketball u ġiri fost l-oħrajn. Min imur darbtejn jew inkella 5 darbit fil-ġimgħa. Tkellimna ma' Lara Vella, coach tal-awm li fissret kif tara titjib fl-istudenti u anke persuni kbar fl-età. Minn tfal żgħar li sempliċement jinżlu jgħumu bl-armband jispiċċaw tfal li huma kapaċi jgħumu weħidhom. Firri il-kbar l-istess hawn min jiġi bla skills u bla techniques u jispiċċa jaf jgħum kull tip ta' stroke diversa li teżisti. Dan il-programm sportiv u edukattiv qed jingħata fi 15-il post madwar Malta bil-livell ikun wieħed tajjeb ħafna.